L-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista approva l-proċess li bih sessir l-elezzjoni ta' mexxej ġdid tal-Partit Laburista. L-Eżekuttiv approva l-aġenda u d-dati għall-Konferenza Ġenerali u l-Kungress tal-Membri. In-nomini se jinfetħu nhar it-tnejn 9 ta' Deċembru u jalqu l-erba' 11 ta' Deċembru. Il-Konferenza Ġenerali se ssir nhar it-tnejn 6 u 3-7 ta' Jannar. F'każ ta' aktar minn żewġ kandidati ikun hemm vot fis-7 ta' Jannar biex l-aktar tnejn li jġibu ammont ta' voti jgħaddu għal votazzjoni tal-Kungress. Il-Kungress se jsir fl-10, fil-11 u fit-12 ta' Jannar bil-votazzjoni mill-membri eliġibbli issir fil-11 ta' Jannar. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista flimkien mal-istrutturi rispettivi se tkun responsabbli mill-proċess elettorali kollu. Dan kollu ġie maqbul fl-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista li saret it-tnejn filgħaxija, 24 siegħa wara li f'messaġġ lin-Nazzjon il-Prim Ministru ħabbar li se jirriżenja u se jiskatta proċess biex jinħatar mexxej ġdid. Fuq barra tal-istess binja li fiha saret il-laqa, mijiet ta' partitarji laburisti mlew it-triq f'manifestazzjoni spontanja bħala turija ta' appoġġ lejn Joseph Muscat. Għamel ħafna ġejt il-Malta u nixtiequh li jibqa'. Mexxa il-Malta l-qudiem li ma kienx hu ma nafx konna se jiġri. Bla borom, bla ġlied, bla violenza biex nagħtu l-appoġġ tagħna l-Prim Ministru tagħna Joseph Muscat u nirringrazzjawh. Sinċerità, onestà u ġejt kbir fil-pajjiż li qatt ma rajna bħalu. Nirringrazzjawh ta' kemm għamel għall-Malta, l-Malta qajjem għal fuq u qajjem lilna magħha. Dr. Joseph Muscat ma kienx ixraqlu li jitlaq hekk. Raġel umli għamel ħafna ġid għal-Maltin u l-Awċin kollha. Jiena gej, tagħna ħafna drittijiet u ħafna rights u nibqa' nafulu fuq dan. Ħabbejnieh u jalla fil-futur konna wieħed li jkun kapaċi jmexxina bħalma mexxina Joseph Muscat. Awwa qalbkom u r-rebħa tagħna tkun. Intant il-Partit Laburista mu qed jorganizza l-ebda attività u appella u ħeġġeġ lil kulħadd biex ma jattendix attivitajiet li nħolqu minn individwi fuq Facebook li mhumiex organizzati minnu. Uffiċjali qed jappellaw b'mod kontinwu biex ħadd ma jaqal provokazzjonijiet u kulħadd isegwi l-istruzzjonijiet tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.